Il-prezzijiet tal-elettriku m'għandhomx jibqgħu dipendenti fuq dawk tal-gass. Għaddiet dan il-messaġġ il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli waqt laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Enerġija tal-Unjoni Ewropea li saret fi Brussell. Hija sostniet dan fil-kuntest tal-fatt li l-prezz tal-elettriku huma stabbiliti minn suq li l-prezzijiet tiegħu jingħalqu sija b'sija. Dan il-prezz normalment jiġi determinat mill-elettriku iġġenerat mill-impjanti tal-gass u konsegwentament mill-prezzijiet tal-gass. Fil-Kunsill ġew diskussi proposti ġodda mill-Kummissjoni Ewropea għal tfassil ġdid tas-suq tal-elettriku tal-gass u tal-idroġenu u d-domanda tal-gass. Il-Ministru Dalli saħqet fuq l-importanza ta' reviżjoni li tassigura prezzijiet stabbli u li tiggarantixxi sigurtà tal-provvista fit-tul, prezzijiet li jibbenefikaw minnhom il-konsumaturi Ewropej, inklużi dawk l-Istati membri bħal Malta li huma dipendenti fuq swieq ta' pajjiżi oħra. Wieħed mill-ikbar proposti li jista' jkun hemm li verament jagħmlu differenza biex innaqsu il-prezz tal-enerġija hija dik li hija magħrufa bħala l-Electricity Market Design. Però llum kif iddiskutejna anke mal-Kunsill biex verament inkunu din naqsu l-prezz tal-elettriku rridu naqsu l-prezz tal-gass. Għaliex fis-sitwazzjoni kif inhi bħalissa il-prezz tal-elettriku huwa totalment dipendenti minn fuq il-prezz tal-gass. U allura tnejn li huma ma jistax ikun li jibqgħu meqjusa it-tnejn flimkien. Id-diskussjonijiet fuq tfassil tas-suq tal-elettriku huma mistennija li jkomplu fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Il-Ministru Dalli aċċernat għal kif il-Gvern Malti żamm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Rridu naċċertaw ruħna li nżommu stabilità fil-prezz tal-enerġija. Pajjiżna ħadd deċiżjoni konxja li jżomm stabilità fil-prezz tal-enerġija anke għaliex pajjiżna huwa magħmul l-iktar minn SMEs u l-familji u rridu naċċertaw ruħna li ma nerġgħux lura f'sitwazzjoni fejn nibdew naraw prezzijiet tal-enerġija jolew mod stratosferiku li jitfaw pis fuq il-pajjiż u jitfaw pis anke fuq il-kompetitività ta' pajjiżna. F'din il-laqa il-Ministri tal-Enerġija qablu li jestendu għal sen oħra ir-regolamenti fuq tnaqqis tal-użu tal-gass. Din se twassal għat tnaqqis fid-dipendenza tal-Unjoni Ewropea fuq il-gass Russu u preparazzjoni għall-istaġun xitwi li jmiss. Malta kienet innegozjat suċċess deroga minn proposta tal-Kummissjoni Ewropea li kienet imponiet tnaqqis ta' 15% fl-użu tal-gass. Din id-deroga kienet bżonjuża minħabba li Malta hija dipendenti ħafna fuq l-elettriku u kull tnaqqis obbligatorju kien ikollu impatt negattiv fuq il-familji u n-negozji. Anke fl-estensjoni ta' dan ir-regolament, Malta innegozjat biex iżżomm id-deroga. Il-Ministri Ewropej tal-Enerġija qablu dwar pożizzjoni fuq pakkett tal-gass u l-idroġenu. Dawn il-proposti għandhom lan li jiffaċilitaw id-dħul ta' sistemi ta' enerġija renovabbli u gass li jwasslu għal qabża mill-gass naturali għal gassijiet ġodda li għandhom irwol importanti biex jintlaħqu l-miri tal-Unjoni Ewropea biex sal-2050 ma jinħolqux gassijiet b'effett ta' serra aktar milli kapaċi tassorbi l-pjaneta.